Il-Moviment Kattoliċi Iva Għax-Dritt esprima id-diżappunt tiegħu għall-impressjoni li qed tingħata li l-Kattoliċi m'għandhomx vot ħieles dwar id-divorzju. Jirreferu għal kummenti li saru minn Dur René Camilleri waqt diskors f'Paċeville u jgħidu li m'għamilx differenza bejn li tapprova moralment id-divorzju u bejn li x-ċittadini jingħataw id-dritt tad-divorzju. Laqda qalet li l-istess Dur René Camilleri waqt il-programm Inkontri ta' Ottubru li għadda kien qal li l-Knisja qatt ma tista' taqbel mad-divorzju, imma ma tistax iżżomm lil pajjiż milli jagħmel l-għażliet tiegħu. Il-Knisja ma tista' qatt taqbel mad-divorzju, jien ma nista' qatt naqbel mad-divorzju. Imma ma jfissirx b'daqshekk illi l-Knisja iżżomm il-pajjiż milli jibqa' miexi bl-għażliet tiegħu. Kattoliċi Iva Għax-Dritt sostniet li l-Kamp Talle qed jipprova jdaħħal l-idea li min ser jivvota favur id-divorzju ser ikun qed jagħmel dnub gravi. Kattoliċi Iva Għax-Dritt temmet tgħid li referendum huwa dwar jekk kodiċi morali għandux ikun impost fuq popolazzjoni b'opinjonijiet differenti. U bekk il-Kattoliċi għandhom kull dritt li jesprimu l-opinjonijiet tagħhom mingħajr biża' ta' tpattija jekk jivvotaw Iva.